Kħana ġuna naqraw silta qasira minn Mattew 16 għal volja qranija l-ħadd li għadda. Mattew 16 u nibdew naqraw minn vers 15. Ġesu qalilhom: imma intom min tgħidu li jien? U x'mu Pitru wieġeb li qal: int il-Kristu bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġeb billi qallu: imbierek int xmun Barġona, għax mhux il-laħm u d-demm u riek dan imma missieri li hu fis-smewwiet. U jien ukoll ngħidlek li inti Pietru fuq din il-blata se nibni l-Knisja tiegħi u xtabi ta' Ħades jew il-bibien tal-infern mhux se jipprevalu kontrija. Ġesu hawnhekk jassigurana li l-Knisja tiegħu tasal sal-vittorja finali tagħha. Imbir kull il-mulej. Kull min jissejjaħ Kristjan ma jsib ebda diffikultà illi jistqar li Ġesu huwa r-ras tal-Knisja. U dan għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett għaliex Ġesu huwa l-ħabbej tagħna l-koll. Huwa dak li ħabna u tagħli nnifsu għalina biex bekk fdina għal Alla u bl-omnipotenza tiegħu qiegħed iżomm lilna il-membri ta' ġismu flimkien ħaġa waħda f'organiżmu wieħed. Pawlu pereżempju jgħid illi Ġesu huwa qabel il-ħwejjeġ kollha u l-ħwejjeġ kollha fih iżommu flimkien u huwa r-ras tal-ġisem, il-Knisja, li l-bidu il-primoġenitu mill-imwiet sabiex u nnifsu ikun jipprimeġġja f'kollox. Ġifieri fil-Knisja b'mod speċjali Kristu għandu jkollu l-ewwel post, għandu jkollu il-post l-aktar attrajenti u l-fokus ta' ruħna, ta' qalbna u ta' ħajtna kollha għandha tkun fuq. Niddependu għal kollox fuq. Huwa jgħajjixna, jidderġina, jikkontrollana, il għaliex aħna ninsabu f'din l-għaqda jew fl-unjoni mistika miegħu, ħaġa waħda miegħu. Ġesu huwa wkoll ir-ras jew il-kap tal-Knisja il għaliex huwa s-Salvatur tagħna. Huwa denju li jkun il-ras tagħna il għaliex aħna wkoll volontarjament nafu l-importanza illi nkunu sottomessi għalih. U qal kollox huwa kommess li mingħand missieri. Ġesu huwa s-suprem, huwa dak li jaħkem fuq il-ħolqien u fuq niesu stess. U allura aħna bħala dixxipli tiegħu ma nsibu ebda diffikultà nistqarruh bħala ir-ras tagħna, bħala dak illi minnu nisiltu kull ħajja. Meta Pawlu indirizza lin-nisa fil-kongregazzjoni għalilhom: nisa, kunu suġġetti għal żwieġkom stess bħalli kieku qassit għax ir-raġel hu ras martu bħalma wkoll il-Kristu huwa ras il-Knisja u hu nnifsu s-Salvatur tal-ġisem. Appuntu huwa maħtur bħala r-ras tal-Knisja illa għaliex huwa s-Salvatur tagħha. Għalhekk bħalma l-Knisja hija sottomessa għal Kristu u dinja l-istampa. Il-Knisja kull min jistqar illi jemmen fl-Evanġelju għandu jżomm lil Kristu mhux nominalment bil-sienu imma bħala dak illi għandu kull awtorità fuqu. Fatti Ġesu hekk qal qabel ma tella lura fis-smewwiet lid-dixxipli qalilhom: kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. U allura la għandu awtorità, ċertament għandu awtorità fuq il-fidili tiegħu. Alla irid li aħna il-mifdija tiegħu naqbdu sħiħ miegħu, nżommu sħiħ miegħu bħala ras u nikbru bih u fih. Kolossin 2 jgħidilna li fih f'Ġesu tagħammar il-milja kollha tad-divinità korporalment u intom mimlijin fih u li huwa ir-ras ta' kull ħakma u awtorità. Allura meta qegħdin ngħidu li Ġesu huwa ir-ras tal-Knisja, x'inhuma l-implikazzjonijiet? Din kif ħadd influwenzalna ħajjitna? Ma nsibu ebda diffikultà ngħidu Ġesu huwa r-ras jew il-kap tal-Knisja. Kif għandha tinfluwenzana? Li l-ewwel nett bħala wieħed mill-mexxejja f'din il-kongregazzjoni jrid niftakar dejjem illi intom m'intomx tiegħi. Tgħidux il-Knisja ta' Pawlu, ħażin. Jew il-Knisja tat-Tali. Il-Knisja hija dejjem ta' Ġesu Kristu.
u tappartieni għalih. Il-kongregazzjoni kollha tappartieni għal Kristu u aħna minn aħna f'kull livell tagħna aħna sempliċi servi jew għaddejja ta' Kristu. Xejn aktar minn hekk. Is-Sid Ġesu huwa l-mexxej u l-gwida suprem. Niftakru meta Ġesu qal id-dixxipli issejħu lil ħadd fuq l-art. Għallim issejħu l-ħadd fuq l-art. Missier issejħu l-ħadd fuq l-art gwida tagħkom. Huwa Ġesu innifsu li għandna nżommuh prattikament bħala dak li jiddetermina x'tagħlim nirċievu, x'nemnu u kif se nġibu ruħna minn ġurnata l-oħra bħala membri tiegħu. Ebda presbiteru, ebda pastor, ebda mexxej m'għandu dritt illi jmur lilin mill-mandat illi tagħna Kristu, u ċoe illi nagħlmu id-dottrina, it-tagħlim tiegħu inkorporat fil-Bibja mqazza u xejn aktar minn hekk. Dik l-ewwel ħaġa. Jekk ngħidu li Ġesu huwa il-kap tal-Knisja, allura l-Knisja hija tiegħu u titmexxa skont kif irid hu. U t-tieni ħaġa, la darba din ngħidu li Ġesu huwa r-ras tal-Knisja, rridu nibqgħu lejali lejh u nafdawh biex ikompli jibni l-Knisja tiegħu. Din hija l-wegħda sabiħa tiegħu, jiena se nibni l-Knisja tiegħi u xtabi ta' Ħades, ġifieri lanqas il-mewt mi se tkun kapaċi li teleb il-Knisja. Knisja għandha ħafna martri, ħafna nies illi huma persegwitati mixutin il-ħabs u saħansitra maqtula, imma l-Knisja hija dejjem rebbieħa. Għaliex? Għax il-dawk li Ġesu jsejjaħ għalih innifsu u jwellidhom il-ġdid bl-ispirtu qaddis tiegħu, dawk Ġesu jagħtina wegħda solenni. Jien se nqajjimhom fl-aħħar jum. Allura ta' min ir-rebħa hija ta' dawk illi appartienu għal Ġesu. Ġesu ħaħsib illi qabel ma tela lura fis-smewwiet iħalli rappreżentant tiegħu fuq l-art. Nistgħu nsejħulu vigarju tiegħu fuq l-art. Li huwa Ġesu isejħlu paraklitu ieħor. Parakli jew difensur ieħor jew għajnuna oħra. Jiena sejjer allura il-missier imma ħa nibgħatilkom paraklitu ieħor li huwa l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu jagħti l-ħajja lill-Knisja, jitterġija iżomma iffukata fuq Ġesu Kristu sabiex aktar ma jmur, aktar narfu l-għolu u l-font il-wisa u t-tul tal-mħabba tal-Alla li tisboq kull den. Bħal Ġesu u daqs Ġesu, l-Ispiritu Santu huwa kompetenti illi jgħajjex u jmantni lill-Knisja. Issa l-infidili, n-nies li mhumiex Kristjani bħalna, meta ngħidulhom illi huwa l-Ispiritu Santu li qiegħed imexxi u jillumina u jqawwi u jfarraġ u jiggwida l-Knisja tiegħu, jgħidulna fejn hu l-Ispiritu Santu. Ma jarfux, u Ġesu hekk qal id-dinja ma tafux lill-Ispiritu Santu, intom tafuh għax huwa magħkom u se jkun fikom. Kull Kristjan japprezza l-fatt li din l-lotja eċċezzjonali li għalanna Ġesu Kristu bil-mewt u l-xox tiegħu għalanna lotja tal-Ispiritu Santu. Għalhekk li l-dixxipli qalilhom ibqgħu f'Ġerusalemm sakemm titlibsu b'qawwa mill-għoli. L-Ispiritu Santu dipendenti għal kollox fuq. Wala għaliex? Għaliex jieħu l-ħwejjeġ ta' Kristu u jurihomna. Il-minajru lanqas biss naslu biex nemnu jew nafdaw f'Ġesu bħala il-Salvatur tagħna. Ġifieri, jiena qatt fil-bidu illi kull min jissejjaħ Kristjan ma jsibix diffiċli jammetti u jistqar apertament li Ġesu huwa il-ras tal-Knisja u l-kap tal-Knisja. Id-diffikultà tiġi meta ngħidu li Ġesu huwa l-uniku ras jew l-uniku kap tal-Knisja. Għaliex il-ħbieb tagħna Kattolċi, aħna darba konna Kattolċi, probabbilment kollha kemm aħna. Jammettu, anzi jgħidu, illi apparti Ġesu ħalla kap viżibbli fuq l-art. Li huwa l-Papa. Infatti jekk tmur tidħol fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan u tħares lejn il-kopla,
mad-darra tal-kopla hemm miktub bil-Latin tu es Petrus et superhanc Petram edificabam ecclesiam meam. Inti Pietru u fuq dil-blata nibni l-Knisja tiegħi. U allura hawnhekk għandna mhux diffikultà żgħira. Għandna tfixkil kbir, għandna l-Evanġeliċi illi jgħidu li Ġesu huwa l-uniku kap u ras tal-Knisja. Mentri il-ħbib tagħna Kattoliċi jikklejmjaw li l-Papa huwa l-kap viżibbli tal-Knisja, għandna bżonn xi ħadd li narawh. Diġà qegħdin ninsaw ħaġa. L-Ispiritu Santu ma jidirx. Huwa għallim reali tagħna. Huwa għallim reali tagħna. Ma dawk li għandhom qalbhom miftuħ għall-Iskrittura, l-Iskrittura jifhmuha, jipprattikawha. Frattant jgħidu li għandna bżonn kap viżibbli u allura Pietru u s-suċċessuri tiegħu għandhom seta sħiħa, għandhom seta suprema u universali fuq il-Knisja. Il-claim, it-tagħlim tal-Knisja Kattolika huwa illi il-Papa għandu ħakma fuq l-art, fuq id-dinja kollha u fuq il-Knisja kollha. Ġifieri u mhix ortodossi, protestanti, kattoliċi għandu ħakma fuq kulħadd. U prinċipalment jużaw dan id-diskors li Ġesu qal lil Pietru. Inti Pietru u fuq din il-blata se nibni l-Knisja tiegħi. Frattant, meta dan il-claim neżaminawh, għafu wieħed claim antik ħafna, wieħed jintebaħ faċilment huwa claim fals. Ma nistgħux fġieħ l-verità illi nilqaw din il-claim għalkemm hija claim qawwija, hija claim ikolli ngħid ukoll arroganti, hija claim illi għajla improvi għalija għaliex l-onet dik ikollok teżamina baqal dan il-pass illi qrajna dalodu. Inti Pietru u fuq dil-blata nibni l-Knisja tiegħi. Attwalment il-blata hija l-istqarrija ta' Pietru illi Ġesu huwa l-Messija huwa wkoll binalla. Mhuwiex Pietru nnifsu, ftit wara se naraw il-Pietru li hawnhekk qed jagħmel din l-istqarrija nobbli u vera. Imma ftit wara se joħodha kontra Kristu ħejprova ifixklu milli jmur għall-passjoni tiegħu li bija salvana. Ċertament Ġesu ma benniex il-Knisja tiegħu fuq bniedem bħalna. U b'nadi oħra Ġesu huwa msejjaħ il-blata. Ġesu huwa msejjaħ il-blata. L-ewwel Korintin 10 vers 4 jgħidilna li xorbu l-koll l-istess xorb spiritwali għax kienu jxorbu minn blata spiritwali li segwietom u il-blata kienet Kristu. Il-blata kienet Kristu. Ġesu huwa apparti li huwa magħruf bħala l-kap u r-ras tal-Knisja u l-blata li fuqha aħna mibnijin huwa wkoll magħruf bħala l-pedament, il-pedament tal-Knisja, ir-ras tal-Knisja. Konsistentament Ġesu huwa mgħallem illi l-uniku kap tal-Knisja huwa Kristu nnifsu. U ħadd ħliefu. Ma tistax issib indikazzjoni jew evidenza favur il-papat, il-papacy ġifieri, x'għandek suċċessjoni ta' papiet, kollok taqra l-Iskrittura minn oxra sa oxra ma ssibx evidenza dwar il-papat daqskemm vażett tal-għasel ma ssibx imluħa. U meta qatt lil xi ħadd fuq xiex ħanippriedka llum u għatlu il-titlu tal-messaġġ tiegħi ħajkun Pietru l-ewwel Papa u baqgħet li lura u ġibni mhux ovvja. Għalina hija ovvja. Illi mhuwiex l-ewwel Papa. Imma għal min twielet u tambrulu f'idnejh kontinwament illi il-Papa ta' Ruma huwa il-kap tal-Knisja. U speċjalment meta dan mhux qed jaqra l-Iskrittura jfittixha baqal u b'dedikazzjoni, ovvjament se jibqa' ħares il-Papa bħala l-kap tal-Knisja. Pietru u l-apposti l-oħra, kif fehmu dan id-diskors?
Kif femmuh dat diskors meta Ġesu qallu inti Pietru u fuq dil-blata nibni l-Knisja tiegħi. Li kieku hemmhekk Ġesu fiċ-ċar qed jgħidlu int ħatkun il-kap tal-Knisja u s-suċċessuri tiegħek. Warajk. ċertament ma femmuhx hekk. Il-għaliex ftit qabel ma miet Ġesu meta laqgħahom fiċ-ċenaklu għamet tilwima bejniethom min minnhom kellu jkun l-akbar. Naqraw l-istorja f'Luqa 22 vers 27. Li kieku Ġesu bid-dikjarar dakinhar ħattru l-kap tal-Knisja fil-preżenza tad-dixxipli l-oħra. Kif qamet dit-tilwima? Din dal-battibek bejniethom. Ovvjament, Pietru se taqalilhom mela nsejtu illi Ġesu ħatallili bħala il-kap tal-Knisja. Ġesu huwa l-kap tal-Knisja u ironikament Pietru stess jgħallem illi Ġesu huwa ir-raj il-kbir tal-Knisja. L-ewwel Pietru 5 vers 4 Ġesu sejjaħlu il-raj ewlieni jew ir-raj prinċipali tal-Knisja. Meta jidher ir-raj ewlieni imbagħad intom, ġifieri il-mexxejja tal-Knisja, tieħdu l-kuruna tal-glorja. Pietru nnifsu qed jgħid li Ġesu huwa l-kap tal-Knisja. Ċertament, minn Mattew 16 int Pietru fuq dil-blata nibni l-Knisja tiegħi, impossibbli nikkonkludu li b'daqshekk Ġesu ħatar il Pietru bħala l-ewwel Papa. B'suċċessuri infallibli warajh dan ma jeżistix. Kieku taqra l-pass. Mela ħatar il-Pietru. U l-Pietru s-suċċessuri kollha warajh s'issa kien hemm jgħidu huma 260 Papa. Plus li huma infallibli wkoll. Ġifieri qegħdin għandhom dawn l-idejat f'moħħhom u qegħdin jippruvaw iddefsuhom fit-test, iddefsuhom fil-Bibja, meta l-Bibja mhix qed tgħidlek. Assolutament. Kull minnu sinċier, kull minnu onest, jaqra l-pass. Żgur ma jasalx għal konklużjoni illi Ġesu għamel il-Pietru u s-suċċessuri tiegħu u ħatarhom ukoll u żejjinhom ukoll b'infallibilità. Nkomplu sejrin evidenza illi Pietru ma kienx l-ewwel kap, Pawlu nnifsu ikklejmja illi kellu l-istess awtorità bħal Pietru, Ġabu u Ġwanni. U meta qal jiena minix anqas minnhom, infatti meta Pietru żbalja mhux fit-tagħlim, ma żbalja fl-imġiba tiegħu kif kien qed jagħmel, kien qed juri illi peress li twarrab minn mal-ġentili li kienu nsara bħalna, beda jitwarrab minnhom għax beża mill-lut li ġew li marru jżuruh. U Pietru u Pawlu ċanfru. Allu inti qed iġġib ruħek bħal ġentil, però taf illi aħna ġustifikati bil-fidi biss mingħajr l-opri tal-liġi. Fil-meta għandek Pawlu qiegħed iċanfar lil Pietru pubblikament, nistgħu naslu għal konklużjoni li Pawlu kien qed iqis il-Pietru bħala Papa, ovvjament li le. Jekk tabilħa Pietru kien l-ewwel isqof ta' Ruma u serva bħala l-kap universali tal-Knisja, nippretendu li jkun hemm xhieda qawwija fl-Iskrittura għaliex nippretendu li jkun hemm xhieda qawwija. Għaliex din id-dottrina tant importanti, għaliex għax il-papiet matul iż-żminijiet ħarġu bidejat u tagħlim illi letteralment b'ebda mod u teologi kattoliċi illum jammettuha din ma tistax tiddefendih bl-Iskrittura maqazza. Ma tistax. Mela, jekk il-papat huwa għotja mingħand Alla għall-Knisja, nippretendi li fl-Iskrittura jkun hemm xi ħaġa fiċ-ċar. Illi apparti l-Iskrittura hemm awtorità oħra, awtorità viżibbli, illi ħatmexxi l-Knisja matul iż-żminijiet. Però din il-xhieda hija totalment nieqsa. U jħobbu jikkwotaw meta Ġesu ltaqa' ma' Pietru mal-Baħar tal-Galilja wara li qam bell-imwiet u ġibet il-Pietru privatament u qallu x'mun barġuna tħobbni int aktar minn dawn, u Pietru qallu kull darba iva mulej nħobbok. U ira n-naċ tiegħi, ira l-ħrief tiegħi. U dika jisqu fuqha fil-katekiżmu tagħhom
illi hija prova li hemmhekk Ġesu għamel il-Pietru bħala l-ewwel Papa. Ira n-naċ tiegħi, ira l-ħlif tiegħi. Kieku qal ira n-naċ kollha tiegħi, nibda nagħti każ. Imma ira n-naċ tiegħi bħalma Pietru qal il-presbiteri ta' żmienu, iraw il-merħla talla u ħudu ħsieba l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Tajb nistaqsu allura, mill-istorja bikrija tal-Knisja, forsi l-ewwel sekli, l-ewwel it-tien, it-tielet, ir-raba' l-ħames seklu, x'evidenza hemm illi l-Isqof ta' Ruma kien meqjus bħala l-kap tal-Knisja? Jew le. Sal-ġmielu kont qed nisma' apologista Kattoliku u bħala prova illi fl-ewwel sekli, l-ewwel 5 sekli, l-Isqof ta' Ruma kien il-kap tal-Knisja, jikkwota minn littra ta' Klement li kien Isqof ta' Ruma, jikkwota lil Papa Vitor u li xi ħadd ieħor nsejt min kien. Però il-kwotazzjoni tagħhom b'ebda mod ma juru li dawn kienu il-kapijiet tal-Knisja kollha. L-evidenza mhux biss hija skarsa, għax kieku skarsa ngħid paċenzja. L-evidenza hija non eżistenti. Ma teżistix. Fl-ewwel sekli tal-Knisja ħadd ebda mis-Santi Padri ma kien ħares lejn l-Isqof ta' Ruma bħalli kieku huwa il-kap tal-Knisja. Biex nidu eżempju. Tafu fil-raba' seklu, eżattament fil-sena 325, iltaqa' konċilju famuż f'Niċea. Niċea minn għalli għallum fit-Turkija. U dal-konċilju għandna id-dokumenti tiegħu. X'iddeċidew, x'għalmu u kollox. Tajjeb? Juru ċar dan id-dokumenti illi l-Isqof ta' Ruma ma kienx suprem fuq il-knejjes kollha. Hija xi ħaġa ċara u anke mill-kitbiet ta' diversi Santi Padri, meta nsejħulhom Santi Padri, bl-Ingliż Church Fathers, ġifieri awturi Kristjani, ħafna minnhom kienu isqifijiet mexxejja ta' knejjes illi ħallew kitbiet tagħhom. Kitbiet, kummentarji, difiżi favur il-fidi Kristjana. Da' Santi Padri, Irenew, Ċiprianu, Wistin ta' Ippona, dawn kollha fihom naraw ċar illi ma stmawx lill-Isqof ta' Ruma bħala il-kap tal-Knisja. Dawn huma fatti storiċi għal min jinteressa ruħu u forsi għandu riċken dubju jista' jagħmel ir-riċerka tiegħu u qiegħed hemmhekk għad-dispożizzjoni ta' kulħadd. Ukoll huwa fatt storiku stabbilit illi il-papat bħala dinastija, ġifi suċċessjoni ta' papa wieħed wara l-ieħor, dal-fenomenu beda u issaħħaħ speċjalment miż-żmien ta' Girgor il-Kbir u Iljun il-Kbir. It-tnejn kienu papiet dak iż-żmien. Iljun il-Kbir f'nofs is-seklu 5 u Girgor il-Kbir miet fis-sena 604. Kienu papiet ħallew impatt kbir dak iż-żmien u ħadmu ħafna u stinkaw biex is-sede ta' Ruma tieħu prestiġju ola mill-knejjes l-oħra mferxin mal-Mediterran kollu. U għalhekk m'għandix dubju il-Knisja Kattolika llum isserhom il-Kbir, Girgor il-Kbir u Iljun il-Kbir. Tajjeb, hemm raġuni l-għala. Tafu li fl-ewwel sekli it-tielet ir-raba' l-5 seklu. Il-kelma papa li tfisser missier, dik li tfisser papa, missier. Ġesu qal sejħu l-ħadd missier, ma jimpurtax. Din il-kelma papa bħala titlu kienet mogħtija lil diversi sqfijiet fi bliet importanti matul l-Imperu Roman kollu. Ġifieri il-mexxej tal-Knisja f'Efesu kien imsejjaħ papa,
il-mexxej tal-Knisja f'Kostantinopli kien imsejħ Papa, l-istess f'Lixandra u bliet oħra. Saħli għallum il-ġurnata il-kap tal-Knisja f'Kostantinopli sejħulu il-Patriarka. Dak iż-żmien dawn il-mexxejja ewlenin tal-Knisja mferxin l-awlin, Bruma inkluża, kienu il-kol kemm huma imsejħin Papa. U għafatt interessanti wkoll li l-Knisja tal-Vant, inti għandek mela l-Ewropa u parti mill-Asja, għandek insara fil-Punent, fl-Ewropa ġifieri, u fil-Vant. Tal-Punent kienu jitkellmu bil-Latin, biċċarbija minnhom, u tal-Vant kienu baqgħu jitkellmu bil-Grieg. Kien hemm rivalità minn dejjem kważi kien hemm din ir-rivalità u din il-suspetti f'xulxin. Però il-Knisja tal-Vant llum magħrufa bħala l-Ortodossi Griegi. Qatt u qatt ma rrikonoxxew qatt. F'20 seklu qatt ma rrikonoxxew il-Papa ta' Ruma bħala il-kap tal-Knisja Universali. Għandek prattikament nofs il-Kristjaneżmu, nofsu. Fuq dinha qatt ma rrikonoxxew l-Isqof ta' Ruma bħala il-kap tal-Knisja. U għadhom hekk sal-lum. Forsi tajjeb illi nagħtu ħarsa storika x'ġara matul is-sekli. Tafu l-imbagħad daħal il-Medjuevu, forsi mis-seklu 6 sas-seklu 16 għandek isa 1000 sena illi Luteru sejħilha il-kaptività jew il-jasar Babilonjan tal-Knisja. Għandek 1000 seklu, 1000 sena, il-Knisja għaddiet minn perjodu ikra ħafna. Meta ngħid ħafna. L-Iskrittura aktar ma jmur bdiet titwarrab fil-ġemp u il-mexxejja tal-Knisja kienu aktar jimpurtom bil-prestiġju u l-fama u r-rikkezzi tagħhom stess milli javvanzaw il-glorja ta' Kristu. U allura naraw li għal sekli twal, seklu 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mhux xi perjodu qasir, xi bracket xkejken da. Illi naraw fost il-papiet immoralità grassa li kienu jippromuovu burdelli u prostituzzjoni, abbużi, skandli, simonija, jiġifieri illi ibijaw karigi reliġjużi lil min jagħtihom l-iktar flus. Nepotizmu. Papa jkollu tifel, kien ħaġa komuni, li jkollhom tfal illeġittimi, u ta' 7 snin ilaħqu kardinal. Dawn il-ħniżrijiet ħanajdulhom jiena. Ninsewhom. Għaliex hekk veru suċċessjoni apostolika. Nippretendi li bħalma l-apostli kienu nies qaddisa u promuovew u xandru lil Kristu. Is-suċċessuri tagħhom jagħmlu l-istess. Min għalli kien Thomas Watson, il-pastor Ingliż ta' xi 300 sen ilu, il-qal ta' bilħaq il-Papa huwa s-suċċessur ta' Pietru. Imma fit-tradiment tiegħu. Semmejna n-nepotizmu l-erezija, papiet illi jiġħdu id-divinità sħiħa ta' Kristu. Papa minnhom illi laħaq wara papi ieħor, għalaw mill-qabar dal-Papa ta' qablu. Ġelu bħala katavru jattendi ġuri kontrih, imbagħad ifflaġellah mejjed u xeħtuh fix-xmara Tiberju f'Ruma. Il-mibeda, il-ħniżrijiet li għandu dan nies illi jikklejmjaw illi huma rappreżentanti ta' Kristu fuq l-art.
il-ħajja skandaluża ta' bosta papiet, għax kieku tgħid kien hemm 2-3 lest li nagħlaq għajnejja. Imma din għandek dinastija sħiħa, politika mħalta ma' reliġjon fuq il-politika. Gwerer, il-Papa Urbanu II birak l-ewwel kruċjata, u minnu mufdi l-ewwel kruċjata isalva ruħu. Imur il-ġenna, għax imur jiġġieled biex jieħu l-Ġerusalem lura minn id-dejn il-Misilmin. Il-kruċjati, l-inkwiżizzjoni, bil-barka tagħhom nies blad mietu u soffrew. Jien din iktar nara bħala suċċessjoni ta' inikwità, suċċessjoni ta' ħażen. Ta' ħażen. Abbuż gravi aktarx milli suċċessjoni apostolika. Hija storja vergonjuża, hija storja ta' għajb, ta' mistħija. Ta' mistħija. U hija storja tant twila u mkarkra illi ma tistax taħraba, ma tistax sempliċement tagħlaq għajn waħda u tibqa' għaddej. Hija storja li tgiddeb il-claim ta' Ruma, tixħed għajb fuq il-kredibilità tagħha minnu onest u jara l-fatti. Tajjeb, mifruxin fuq il-mejda qudiemu, jgħid ma tistax bi-storja hekk kera iżżomm il-papat bħala suċċessuri ta' Pietru. Il-Vanġelu bihom kien aktar infixkel milli promoss. Aktar minn hekk diversi papiet tant ikkontradixxew xulxin, tant seħħtu lil xulxin. Seħħtu lil xulxin. Illi letteralment iġibu fix-xejn il-claim tagħhom. Meta Luteru qal illi kien quddiem il-qorti qed jiddefendi lil nnifsu l-kitbiet tiegħu. Qal il-papiet tant ikkontradixxew xulxin, ħadd ma kien hemm ħafna studjużi kattoliċi dak iż-żmien, ħadd ma qalu urina fejn. Kulħadd kien jaf fejn. Kulħadd kien jaf. Wieħed jgħid mod, ieħor jgħid mod ieħor. Wieħed jgħid mod li ieħor li qalu kliemu matul iż-żminijiet. Jerġa' f'diversi perjodi kien hemm mhux biss papa wieħed f'Ruma imma 2 jekk jogħġbok. Anke 3. Darba minnhom anke 4. Kollha rivali ta' xulxin xiridu il-prestiġju. Il-prestiġju li huma jkunu l-kapijiet huma akkosta kollox. Ma Ġesu qal min irid tkun kbir fostkom ħajkun pas-serv. Għaddej. Kif urina u stess, vera. Meta ħasel ir-riġlejn tal-apostli. Sekwit l-arroganza u l-gburija ta' dawn il-suċċessjoni ta' rġiel. Kienet tant kbira illi tlaqqgħu konċilji apposta. Il-nies tant kienu mdejqa. Il-Knisja in ġenerali tant kienet mdejqa li laqqgħu konċilji apposta ta' mexxejja tal-Knejjes biex jaraw x'se jagħmlu għaliex il-sitwazzjoni kienet tant gravi. Irridu nagħmlu xi ħaġa b'dan li suppost huwa r-ras tal-Knisja. Kollox jidher li tilfu kull kredibilità speċjalment meta minkejla mal-Iskrittura. Tgħidu mal-papijiet illum huma nies sewwa. Huma rġiel tal-affarijiet tagħhom, jippritkaw il-paċi, jipromuovu l-interessi tas-sewwa. Però l-ewwel nett, naraw, ġa semmejni il-Papa Grigor il-Kbir fis-seklu 5. Dana diġà kien hemm din rivalità fi żmienu, ħajkun rikonoxxut bħala l-Kbir u s-Suprem. Ironikament, vaża lil mexxejjieħu fil-Knisja minn għalih f'Kostantinopli. Qal ngħid b'kunfidenza, dan huwa il-kliem tal-Papa Grigor il-Kbir. Ngħid b'kunfidenza li jekk xi ħadd isejjaħ li nnifsu saċerdot universali, jiġifieri saċerdot fuq il-Knisja kollha,
jew jixtieq ikun imsejjaħ hekk, bl-eżaltazzjoni tiegħu nnifsu jinkixef bħala l-prekursur tal-Antikrist għax b'dil-wirja ta' gburija jolli li hu nnifsu bħala superjuri fuq ħadd ieħor. Ironikament, warajh, mhux ħafna warajh, dawn il-suċessuri tiegħu bdew jikklejmjaw li huma ta' bilħaq il-saċerdoti universali, il-kap tal-Knisja. Sensiela twila kien hemm ta' ħassieba u nies Kristjani matul is-sekli illi bdew jissuspettaw illi ta' bilħaq il-Papa ta' Ruma mhux talibux il-kap tal-Knisja tal huwa l-Antikrist. U dina tibda minn kmieni illi saħqu illi l-Papa ta' Ruma huma kienu qegħdin ħarsu lejn il-ħajja xellerata ta' dawn in-nies, il-ħajja abbużiva ta' dawn in-nies. U qalu Pawlu għandu pass interessanti fit-tieni Tessalonkin kapitlu 2. Fejn jgħid illi l-bniedem tad-dnub jollu nnifsu u jpoġġi fit-tempju tal-Alla u jiddikjara li huwa Alla. Li għandkom tkunu tafu il-Papa jisħaq li għandu drittijiet u qawwa divina fuq l-art. Dawn in-nies bdew jintebħu li mhux tallimux il-kap imma talli huwa xi ħaġa wisqar. Wisqar. Il-konklużjoni meta nħarsu lejn l-evidenza kollha. Il-papiet ta' żminijietna kif għadna huma nies morali, huma nies li għandhom it-teb tagħhom, però bħal ta' qabilhom jiddefendu u jgħalmu skoss dottrini li kontradixxu l-Iskrittura. Ok, forsi maċem dik il-ħajja korrotta u ħajja fid-dnub apert bħalma kien hemm sas-seklu 16. Però ċertament il-papiet baqgħu jgħalmu dottrina jiena l-iktar ħaġa li tkidni meta nħares lejn u nitkellem ma' ħbieb Kattoliċi. Il-fatt li l-Vanġelu ma jafuħx. Għaliex ma jafuħx? Titkellem għalfejn ma jafuħx il-Vanġelu. Għax mhux mgħallem. Għalihom kif ħatmur il-ġenna? Temmen fi Kristu. Għandek is-sagramenti, il-Magħmudija speċjalment. Meta tagħmel dnubbiet terġa' titwilet mill-ġdid billi tmur tqerru, terġa' ikollok il-ħajja spiritwali fik. U tagħmel l-opri tajba. Jekk tagħmel hekk, hemm ċans kbir lis-salva. Dak mhux il-Vanġelu. Dak huwa Vanġelu li Pawlu seħħtu fl-ittra tiegħu lill-Galatin meta qal li aħna maħniex ġustifikati bl-opri tal-liġi, imma biss bil-fidi f'Ġesu Kristu. Wara jridu nemmnu li aħna se nidru ġustu quddiem Alla milquha qudiemu bil-fidi biss. Il-papiet sal-lum għadhom jgħalmu l-istess ereżiji u l-istess balli. L-istess invenzjonijiet żiedu magħhom ma tal-antik żiedu magħhom. Fl-1890 invenzjoni ġdida, il-Papa huwa infallibbli. Qabel stajt tagħmel li rid, missa trid tagħmilha bil-forsi. Illi Marija telet tisema burru l-ġisem. Invenzjoni oħra. Nistgħu nibqgħu sejrin. Il-Papa jisħaq li huwa s-suċċessur ta' Pietru. U Pietru, jekk nafu xi ħaġa dwaru, kien bniedem f'qajjar illi l-ħsib tiegħu kien li xandar il-Kristu. U kien ukoll bniedem illi Alla taħ l-awtorità li jagħmel mirakli kbar u mirakli spissi. Kifiex jixbħu il-Papa? Il-Papa, il-kontra. Flok fqir huwa sinjurun u ma jagħmilx mirakli. Ġesu tal l-apostli
din l-evidenza li intom messaġġiera tiegħi u il-kallima fdati tiegħi bil-mirakli li kienu jagħmlu. Il-Papa llum m'għandux mhux kapaċi jgħid bħalma qal Pietru l dak il-matub li kien mal-bieb tat-tempju, qallu fid-dawdek m'għandix. Imma dak li għandi nagħtihulek fis-Sem Ġesu Kristu qumu imxi. Hemm daqsxejn differenza jkolli ngħid. U ngħidha bimħabba, ngħidha għaliex il-mandat tiegħi mhux biss li nagħlem il-verità, imma wkoll nikxef l-iżball. U ma tkomx tiddejqu, sakemm aħna nagħmluha b'atteġġjament tajjeb u bil-ħsieb li aħna dak li jkun naqluh biex ifittex il-verità, mhux jibla dak li qalu ma jfittex il-verità, mhux vera. Ironikament, il-Knisja Kattolika Rumana jagħtilkom il-ġimgħa l-oħra illi meta Ġesu qallu int Pietru u fuq dil-blata nibni l-Knisja tiegħi, għattilkom illi fuq l-istqarrija ta' fidi ta' Pietru hija mibnija l-Knisja. Jiġifieri Pietru qal żewġ veritajiet ewlenin li Ġesu huwa bin Alla u allura huwa divin għaliex jirrifletti l-attributi u l-glorja tal-Missier u huwa wkoll il-Messija huwa l-Kristu. Ironikament fil-katekizmu tagħhom paragrafu 424 isimgħu daqsxejn din. Imbuttati mill-grazzja tal-Ispiritu Santu u miġbudin mill-Missier, aħna nemmnu nistqarru dwar Ġesu, inti Kristu, liben tal-ħaj, u fuq din il-blata ta' din il-fidi l-istqar Pietru li Kristu bena l-Knisja tiegħu. Nerġa' naqra. U fuq il-blata ta' din il-fidi l-istqar Pietru illi Kristu bena l-Knisja tiegħu. Qegħdin jgħidu huma stess. Biex ikunu fair. F'partijiet oħra jgħidu li fuq Pietru hija mibnija l-Knisja. Imma qegħdin jistqarru. Dak li qegħdin ngħidu aħna mhux tal-li mhuwiex żbaljat huma nfushom jgħalmuh. U għaliex jgħalmuh għaliex il-xhieda tal-istorja turina illi il-fema ġenerali tal-Knisja fl-ewwel sekli kienet iva. Il-Knisja hija mibnija fuq l-istqarrija li ta' Pietru dakinhar int il-Kristu u fuq din il-blata nibni il-Knisja tiegħi. Il-Papat huwa prattikament impożizzjoni arroganti. Illum huwa persuna influenti mondjalment, vera? Però da kien stabbilit bil-mod, b'intriċċi politiċi, b'dokumenti fraudulenti, ma nistax nidħol f'ħafna dettall. Imma għamlu minn kollox biex eventwalment jollu s-sede ta' Ruma u jbaxxu l-oħrajn. Kif avvanzaw l-qudiem biex żviluppa dak li llum nafuh bħala l-Papat, the Papacy, b'teddid, rikat, persekuzzjonijiet u l-bqija. Il-gidba tant ġiet imtennija li saret emnuta popolarment. U allura, akkosta kollox, in-nies kellhom bil-fors jew temmen li l-Papa ta' Ruma u l-Kap tal-Knisja inkella ħadd ispiċċa ħażin. Wieħed minnhom li spiċċa ħażin f'għajnejn id-dinja. Imma Giovanni Hus illi kien jgħix prattikament 100 sena qabel twieled Luteru. Dana ġabuh qudiem il-Konċil ta' Kostanza fil-Ġermanja u kien jgħallem il-Vanġelu dar-raġel. Kien jgħallem il-Vanġelu u juri u jgħid li l-Papa mhuwiex il-Kap tal-Knisja, Ġesu għall-Kap tal-Knisja. U kellu jħallas b'demmu stess. Ħarquh bil-barka tal-Papa. Qabel ma miet, Giovanni Hus jgħid inkwantu għall-Antikrist li jokkupa s-seda papali u evidenti li Papa li jgħix kontrarju għall-Kristu bħal kull persuna pervertita oħra u msejjaħ b'kunsens komuni Antikrist. Imbagħad jgħid ukoll imbierek ikun Alla omnipotenti li ħatar li l-Knisja militanti tiegħu ikollha tali ħajja illi meta jmut Papa mhijiex minħabba fek bla ras jew mejta, għax ħajjet il-Knisja ma tiddependix fuq il-Papa,
imma fuq Kristu ir-ras tagħha. Dik hija l-kontenzjoni tagħna, dik hija l-verità, u allura kemm aħna obbligati il dawn nies raba tagħna, ħbieb tagħna, diversi nies nafuhom u għandna kuntatt magħhom illi b'kumpassjoni, bil-paċenzja, bl-interċessjoni rridu obbligati li nilħquhom sabiex bħalna jisqarru illi l-ħajja tagħna tiddependi fuq Kristu, ir-ras tagħna. Jekk hemm xi idea li aħna superjuri għan nies oħra, dik hija idea ħażina. Wasalna fa wasalna appuntu għax l-Ispiritu Santu urina il-ħarsa ta' ruħna li tkun imdawra esklusivament lejn Ġesu Kristu. U allura l-obbligu u d-dmir tagħna huwa kbir. U jeħtieġ nitolbu lil Alla biex jagħtina kumpassjoni ħniena li għandha n-nies ħafna minnhom jiġu minna mill-familji tagħna. Jeħtieġ illi wkoll ikunu ġbura fil-merħla kbira ta' Ġesu Kristu. Mhux f'denominazzjoni imma fost dawk li huma l-maħturin u l-maħbubin tas-Salvatur tagħna.